Il-konsorzju Midi qal li shareholders tiegħu li jkun fl-aħjar interess tagħhom li tiġi evitata tilwima mal-gvern dwar Manuel Island u minflok jintlaħaq ftehim. Rapport fil-ħarġa tagħha ta' tnejn it-Times velat li l-konsorzju l-ħamis li għadda laqqa l-laqgħa ġenerali annwali tiegħu fejn tal-aħħar dettalji dwar il-proġett kontroversjali ibbażat fuq il-konċessjoni tal-art għal 99 sena li ngħatat fis-sena 2000 minn Gvern Nazzjonalista. Il-laqgħa ġenerali annwali seħħet l-għada li rappreżentanti tal-konsorzju ltaqgħu għall-ewwel darba mal-Prim Ministru Robert Abela f'Kastilja. Fl-aħħar jiem Dr. Abela wkoll għamilha ċara li l-konsorzju ma jistax jippretendi li jagħmel il-flus minn Manuel Island waqt li l-ħadd li għadda kien adamanti li mhux se jippermetti l-ebda bini fuq il-gżira issa destinata li ssir Park Nazzjonali. Ix-shareholders tal-Midi li għandu konċessjoni tal-art kemm fuq Tinjek kif ukoll fuq Manuel Island ukoll ġew informati miċ-Chairman Mark Portelli li l-proġett fi gżira kien destinat li jfalli mingħajr l-appoġġ neċessarju tal-Gvern jew tal-politiċi u jkun naiv jekk xi ħadd jaħseb mod ieħor. Fil-laqgħa ġenerali annwali ukoll ingħatat perspettiva dwar il-finanzi tal-konsorzju fejn riżulta l-sena l-oħra għamel telf ta' 3.7 miljun euro waqt li l-isma tiegħu naqsu għall-inqas livell fl-aħħar 5 snin. Ġimielu l-Gvern beda proċess ġudizzjarju kontra l-Midi fil-primawla tal-Qorti Ċivili minħabba li ma wettax l-obbligi tiegħu skont il-kuntratt pubbliku tal-15 ta' Ġunju tas-sena 2000. Xi ħaġa li l-Midi kontesta bħala infondata u ressaq kontroprotest f'dan ir-rigward. Fl-aħħar jiem inġabru ma' 30,000 firma f'petizzjoni biex il-Gvern jieħu lura l-art fideh u minn Manuel Island jagħmel Park Nazzjonali. L-istess kienet il-firma ta' madwar 270 akademiku u professjonist li ppubblikaw stqarrija favur dan.